Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami reġa' tilef opportunità oħra li jispjega dwar il-każ Capital One, każ fejn issemmaw ħasil ta' flus u traffikar ta' droga. Fuq l-Istazzjon Nazzjonali Fenekadami kien iffaċċjat dwar dan mid-deputat mexxej tal-Partit Laburista Chris Cardona, iżda ma ta' ebda tweġiba sodisfaċenti. Capital One ma hu l-ewwel pożizzjoni. Inti għandek l-ewwel possibilità. Hija fil-pożizzjoni. Ara min jitkellem. Lili ħatajt. Ara min jitkellem. Ħaj malla tibissaba. Lili ħatajt. Capital One missek tistħi. Beppe Fenekadami kien direttur ta' Baltimore Fiduciary li kienet il-fiduċjarja ta' Capital One li kienet tinsab fl-eqqel tal-investigazzjoni. Investigazzjoni li b'mod misterjus waqfet f'pajjiżna meta Beppe Fenekadami kien assistent parlamentari fil-Ministeru tal-Intern. Beppe Fenekadami titkellem fuq xi ħaġa illi saret. Meta hu kien ministru, kien kont assistent parlamentari, meta ma kienx hemm ministru u inti kont qed tirrappreżenta lill-ministru li kien irreżenja. U f'dak li żmien kellu l-Baltimore Fiduciary illi mbagħad nafu x'involviment kellha fil-fiduciary fil-Capital One illi qolliet il-kapital tagħha minn 50,000 għal 200 miljun illi sussegwentament ġiet investigata fuq money laundering, fuq beħ ta' drogi. Iktar minn hekk Cardona enfasizza r-responsabilità ta' Fenekadami bħala fiduċjarju ta' kumpanija. Però kellu responsabilità bħala fiduċjarju qabel l-elezzjoni li għaddiet. Beppe Fenekadami meta kien hemm il-każ ta' Joe Cordina tafx qallu inti kont direttur fil-fiduċjarju. Kien jaf bl-affarijiet u ma marx għand il-pulizija, dik id-differenza. Tul il-programm Chris Cardona fakkar kif il-Viċi Kap Nazzjonalista lanqas għal tax audit ma aċċetta li joqgħod. Tlabna li kun hemm tax audit. U ma talabix li kun hemm tax audit, kellu akkużi fuq Capital One illi bażruk politikament, li kisruk. Qudiem dan kollu Beppe Fenekadami kellu biss tweġiba waħda. Ejja nitkellmu dis-sena provajdi diskrivija. Jiena mistoqsija qasira.